Programm imtella mit-tim fil-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One se jagħti ħarsa lejn is-sena 2020 u l-ġrajiet ewlenin li sawruha. Il-ġurnalist Colin Degwara li ħadem fuq din il-produzzjoni u se jippreżenta l-programm bl-isem 2020 dak li sawwara, spjega kif b'servizzi differenti fil-programm l-istazzjon One se jagħti ħarsa lejn l-aħbarijiet temi differenti li seħħu matul din is-sena. F'dan il-programm se nagħtu ħarsa lejn l-aħbarijiet li sawru din is-sena, aħbarijiet b'temi differenti fosthom politika, kronika, aħbarijiet mix-xena internazzjonali u ma jistax jonqos ukoll li nagħtu ħarsa lejn il-pandemija li laqtet lid-dinja din is-sena. Din il-produzzjoni hija xogħol ta' tim il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One li tul din is-sena wassal numru ta' produzzjonijiet fosthom dwar il-pandemija b'ġurnata ħidma mas-Superintendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci. Saret ukoll produzzjoni serqgħu delitt doppju f'4 minuti li ġabret fiha l-fatti kollha magħrufa marbuta mad-delitt tal-koppja Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski f'darhom f'Taslima. Filmati ta' Sean Kuċċardi b'muntaġġ ta' Kjul Indemikoli u anke bir-riċerka li għamilt jiena stess se tkun serata informattiva tal-ispettaturi ta' One fi produzzjoni moderna l-aħħar li hija wkoll sabiħa biex tara. Il-programm 2020 dak li sawwara se jxandar it-tnejn fid-9:15 filgħaxija.